Malta tinsab fost l-aqwa pajjiżi fl-Unjoni Ewropea kollha fatta oqsma relatati mal-iżvilupp sostenibbli. Dan joħroġ mir-rapport ġdid tal-Eurostat għal din is-sena li fih jevalwa l-progress li jkun sar mill-istati membri fl-Unjoni Ewropea favur il-miri ta' sostenibilità. Ir-rapport juri li Malta fost il-pajjiżi li diġà qabżu l-mira Ewropea ta' rata ta' impjieg ta' 78% li kellha tintlaħaq fl-2030. Dan hu riflessjoni ta' ekonomija b'saħħitha u suq tax-xogħol li qed ikompli joħloq l-akbar opportunitajiet għal ħaddiema. Progress pożittiv ġie reġistrat ukoll fil-qasam tal-edukazzjoni. Malta qed turi titjib sostanzjali fil-partiċipazzjoni edukattiva u fit-tagħlim tul il-ħajja filwaqt li naqset b'mod sinifikanti n-numru ta' studenti li jitilqu mill-iskola kmieni wara l-età obbligatorja. Fuq livell soċjali l-pajjiż jinsab taħt il-medja Ewropea fir-riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Hawn il-Eurostat jinnota wkoll li l-proporzjon ta' persuni li qed iħossu pis qawwi mill-ispejjeż tal-akkomodazzjoni u ferm aktar baxx minn dak irreġistrat fl-Unjoni Ewropea kollha. Fil-qasam ambjentali, Malta qed tagħmel passi kbar il quddiem fil-konsum responsabbli u fil-produzzjoni sostenibbli, bitnaqqis ukoll fil-konsum ta' kimiċi perikolużi. Ġie nnotat ukoll progress fl-użu tal-enerġija rinnovabbli u fit-tnaqqis ta' tniġġis. B'mod ġenerali, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea jikkonkludi li Malta qed tirreġistra progress konkret f'diversi oqsma ewlenin fosthom l-impjiegi, l-edukazzjoni, l-inklużjoni soċjali u s-sostenibilità ambjentali. Ir-rapport jindika li pajjiżna mhux biss qed jimxi mal-miri Ewropej, iżda f'ċerti oqsma saħansitra jinsab fost l-aqwa fil-kontinent.